Joseph Muscat ta' garanzija li gvern ġdid ma jkunx gvern tal-klikka iżda ta' kullhadd. Qal li gvern ġdid ikun sejf għal pajjiżna, għal business, għal ħaddiema, għal dawk bitwemmin nazzjonalista li jridu bidla fil-mentalità u anki għal dawk li ma jivvotawx lill-Partit Laburista. Waħda mill-aktar sfidi diffiċli f'dawn it-3 snin u nofs li l-Partit Laburista rnexxielu jeleb kienet dik li l-partit isir il-bażi ta' moviment u jinfetaħ għal dawk kollha ta' rieda tajba u li jħadnu l-ideali tiegħu. Xhieda ta' dan għal Joseph Muscat huwa li ppreżenti għall Konferenza Ġenerali Laburista qed ikun hemm nies li sa 3 snin u nofs ilu ma kinux jemmnu fil-Partit Laburista. Intant matul l-istess sessjoni l-Kap tal-Oppozizzjoni Joseph Muscat tkellem dwar il-prijoritajiet ta' gvern ġdid li huma affarijiet li għandu bżonn pajjiżna, fosthom il-bżonn ta' stabilità fiskali. L-ebda pjan għat tnaqqis fid-deficit ma jista' jkun sostenibbli mingħajr ma jkollok tkabbir ekonomiku. U għalhekk li l-Partit Laburista se jkollu l-aktar tim ekonomiku kompetenti li qatt kellu kull gvern f'pajjiżna. Joseph Muscat jgħid li l-Oppożizzjoni m'għandix problema li pajjiżna jkollu klawżola fil-Kostituzzjoni dwar kif jintefqu l-flus għaliex il-Partit Laburista dejjem kien għaqli fl-użu ta' flus il-poplu. Gvern ġdid għal Joseph Muscat ikollu bħala partner kruċjali lis-settur privat biex jinħareġ il-potenzjal kollu tal-biżniess Malti u b'dan il-mod inwasslu għal tkabbir ekonomiku. Gvern ġdid jibqa' jinvesti fl-edukazzjoni u jerġa' jiftaħ il-konsultazzjoni mal-għalliema li ddeskriva bħala l-aqwa esperti fil-qasam biex ikollna kurrikulum minimu nazzjonali kif jixraq lill-istudenti. Il-Kap tal-Oppożizzjoni tal-garanzija tiegħu lill-istudenti li s-sistema tal-istipendji se tibqa' hemm u se tissaħħaħ. Ngħidilhom isħabi u studenti tal-Università, jien prodott tas-sistema tal-istipendji. Qatt ma nista' nagħmel xi ħaġa, qatt ma jtini demmi li nagħmel xi ħaġa kontra s-sistema tal-istipendji. Politika koerenti fil-qasam tal-enerġija għal Joseph Muscat, gvern ġdid inaqqas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Li nassigura lill-poplu huwa li gvern ġdid immexxi minni ħajkun safe. Ħajkun stabbli, ħajassigura jekk niġu fdati mill-poplu 5 snin ta' stabilità, 5 snin fejn ħanilqgħu għall-isfidi, 5 snin fejn ħankunu onesti mal-poplu, fejn ħanaħdmu b'enerġija akbar minn qatt qabel, 5 snin jekk niġu fdati fejn jinċert illi ħankun nista' nagħti lill-poplu l-aqwa kabinett illi qatt ra dan il-pajjiż. Fl-istess sessjoni Joseph Muscat ħabbar li wieħed mid-distretti li se jikkontesta fuq fl-elezzjoni ġenerali li jmiss se jkun it-tieni distrett. Iddeċidejna fuq wieħed mid-distretti, id-distrett l-ieħor ħanħalluh għal aktar tard skont l-eżiġenzi tal-partit, jien fejn isejjaħ li l-partit ħankun qiegħed nikkontesta. Imma distrett minnhom fejn ħankun qed nikkontesta ħadna d-deċiżjoni għax nemmnu li wara 31 sena jixraq illi il-mexxej tal-Partit Laburista jikkontesta fuq id-distrett li minnu beda il-Partit Laburista. U għalhekk ħankun qed nikkontesta fuq it-tieni distrett elettorali fuq Bormla, il-Birgu, l-Isla, il-Kalkara u Ħassabba.